Bejn il-ġimgħa u s-sibt instabu 286 każ ġdid tal-virus fil-waqt li fihom 115-il persuna oħra. Dan ifisser li l-każi attivi issa jgħoddu l-2244. Fl-Isptar Mater Dei situazzjoni baqgħet waħda stabbli b'49 pazjent pożittiv għall-virus, persuna minnhom tinsab fit-taqsima tal-kura intensiva. B'xorti tajba fl-aħħar sigħat ma kienx hemm fatalitajiet oħra tal-virus sabiex il-vittmi tal-COVID mill-bidu tal-pandemija jibqgħu 621.